Inselmilkom u nistedinkom għat-93 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Li timxi wara Ġesu mhijiex ċajta u propju fil-Vanġelu ta' dan it-23 ħadd ta' matul is-sena Ġesu jfakkarna illi l-mixja warajh tkun waħda serja u impenjattiva. Kważi kważi Ġesu juża kliem qawwi, irridu nobodu lil missierna u lil omna, anzi, irridu nobodu lil ħajjitna stess u mhux biss. Ġesu jkompli u jgħid min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun disċiplu tiegħu. Huwa kliem iebes, imma kliem li bih nerġa' ngħid Ġesu qed isejħilna biex nieħdu bis-serjetà is-sejħa nisranija tagħna. Ovvjament Ġesu mhux qed jistedinna biex litteralment nobodu lil ħajjitna jew lil missierna jew lil omna. Ġesu mhux se joħodha kontra l-Iskrittura mqazza, imma b'dan il-kliem iebes u radikali Ġesu jfakkarna fis-serjetà tal-mixja tagħna warajh. Il-ħajja nisranija mhijiex xi ħaġa la superfiċjali u lanqas xi ħaġa illi għandna ngħixuha b'mod ħafif. Tantu hekk illi anki fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd għall-ewwel darba Ġesu jsejħilna biex noqogħdu bil-qiegħda u naħsbuha sewwa. Fil-fatt juża żewġ eżempji ta' min se jibni dar li jrid joqgħod bil-qiegħda u mhux biss jippjanta, jara għandux biżżejjed mezzi biex jasal biex itemma, u l-eżempju ta' sultan illi sejjer għall-gwerra, illi għandu joqgħod bil-qiegħda anki hu, jaħsibha sew għandux il-mezzi biex itemm il-gwerra b'suċċess. Żewġ eżempji żgħar, sempliċi, fejn Ġesu jfakkarna illi minn żmien għal żmien jeħtieġ li noqogħdu bil-qiegħda, nagħmlu eżami ta' kuxjenza, naraw aħniex nieħdu bis-serjetà il-kelma tiegħu u l-mixja tagħna għal warajh. Aħna forsi drajna f'kultura nisranija, fej sirna nsara x'twelidna f'familja u f'pajjiż nisrani. Ma naħseb illi dan kollu llum spiċċa. Jeħtieġ illi biex tkun nisrani tieħu deċiżjoni serja, konxja, libera biex timxi wara Ġesu. Ġesu ma jixtieqx insara illi ġew mamda jew inkella għandhom it-tikketta li huma nsara. Ġesu jistieq illi aħna nimxu warajh bis-serjetà ta' kuljum, nerfgħu salibna kuljum. Jalla din il-kelma ta' Ġesu tixprunana biex nerġgħu nieħdu deċiżjoni għalih li nimxu warajh bis-serjetà, b'impenn u bil-ferħ. Inselmilkom u l-Mulej jagħtikom is-slim.